Allora, con spagmuota l'umana nel melissa, li hai raccontata, storie le girate da zauci occasioni differenti. Mela dak darba ilu nar samax ħazin kont edha dejja concept lift ma wieħed billi konna spiċajna xogħol dej flimkien u kien qed issuqu u għaddej mit-triq tagħna x-xar ġej San Juan u għadin nitqu nitkellmu f'każ ta' xejn f'daqqa waħda qisu 30 metru l bot minn fejn konna qegħdin nara dal-ispirtu, kont ċerta li l-ispirtu ma qisni għajt hekk niċċassa naqra żgħira u rajtu raġel xih qisu jaqsam mit-triqek jaqsam ma jħares il-qudiem u jieqaf nafs it-triq u jisparixxi hemm. Imma dak il-ħin qisu ħassejt feeling ta' kalma, qisu xi ħaġa qed tgħidli tajt xejn tirreaktjax xejn. U bqajt normali niġifieri hekk isni ma raġel labżajt xejn assolutament ewwel jekk kienet l-unika esperjenza li qatt kelli u bqajt nitkellem miegħu. U inti din mhux l-unika darba, inti wara xi żmien reġgħet għaddejt minn din l-istess triq u reġgħet insertajt dal-istess spirtu. Eżatt, għaddew xi ġimgħat ma jgħidlekx kemm għax vera ma kontx qed naħseb fuq għal ħaġa assolutament. Kont issa tfajta fuq wara ta' moħħi u ma tajtx każ iktar. U dak l-istess konna ġejna rġejna mix-xogħol fil-għaxija konna qed niġu hotel Buġibba u kien darba kienu qed isuq dak li kien il-boyfriend tagħti dak iż-żmien u sewqu jsuq oħti u ddim u jiena bejsi se tinkellimha ma din nitqu normali taf kif tagħmel titkellem u hemm u nerġa' għattillami. Rġajt rajtu l-istess ħaġa, għadda hekk, jerġa l-istess ħaġa, jaqsam u jisparixxi f'nofs it-triq. U dak li jiena jek il-verità jiena t-temla vera da, mhux qed niġġenna jew hekk, għax imbagħad ikollok naqra dubi li immaġinajtu forsi x'konta jiena jew hekk. U l-istess ħaġa feeling ta' kalme ta' tajt xejn, kompli għaddejja tajt xejn. U kompli nitkellem magħhom hekk normali u daqshekk. U fil-karozza inti, ovvja, ma kontx għandek kien tgħidli oħtok u l-boyfriend, u ma rawx xi ħaġa. Ma rawx tax fil-fatt jiena kif għadt l-hekk peress li ħassejt li ma kellix għal fejn nitkellem fuqha għamilt żmien twil snin jiġifier ma ngħid xejn sa ta' mumbagħad kont f'diskussjoni ma' bib tiegħi fuq gowls u hekk u bdejna nitkellmu għal l-esperjenzi tagħna. Imma kont saqsejt għall-oħti u kont tilha tirajt u tiftakart x'darba hekk konna għaliex qorti ġrat ħafna drabi li konna ma nistax nibmel illa ma tiżatti kien. Li konna nkunu fil-karozza fil-pjanta tiġi li rajtu qalt li le tat ma rajt xejn. Jiġifieri jiena naħseb kif ovvjament qed tiftakar u bħal ma niftakar jiena ma ninsi l-esperjenza. Jiġifieri ma naħsibx qasil ħabib tiegħi ma kien ra xejn liħor li kien tagħnili xejn. Inti undulajt ovvja, kien hemm xi ħaġa weird u biex ovvja li inti undulajt huwa spiritu. Il-mod kif beda jimxi u forsi kien xi naqa' trasparenti u kellu xi ħaġa li jidher li ma kienx normali. Eħe, u mal-ewwel indunajt li kien differenti u kien xi ħaġa oħrax u kien qisu jidher ċar ħafna jidher il-ħwejjeġ, il-kuluri tal-ħwejjeġ, wiċċu mill-ġemp u kollox. Imma kien qisu projection u kien li l-kub tiegħu mbagħad jibda qisu ġej fix-xejn. Isu ovvjament id-distanza mill-art għal fejn jibda jidher isu mid-distanza bejn il-kub tiegħu saqar u jispiċċa fix-xejn u mbagħad ovvjament li jisparixxi f'nofs it-triq. Ghost Squad Malta, a Maltese paranormal investigators.